Mamar bl-iktar teknoloġija avvanzata, kapaċi jipprovdi immaġni bir-radar u bl-infrared li jindikaw attivitajiet illegali fil-baħar u fuq l-art sa diversi mili l-bogħod. Permezz ta' satellita, l-informazzjoni miġbura abbord l-ajruplan tiġi trasmessa lejn il-bażi għal analiżi immedjata. Insabu abbord l-ajruplan King Air B200 l-aħħar akkwist ta' taqsima tal-ajru tal-Forzi Armati. Dan l-ajruplan huwa mamar bi speċifikazzjonijiet illi saru fuq talba ta' l-esperti tal-Forzi Armati mexxija bil-Maġġur Mark Said. Fil-fatt il-Maġġur Mark Said xtaqna nistaqsuh x'inhu l-rwol ta' dan l-ajruplan il-ġdid tal-taqsima tal-ajru tal-Forzi Armati. Ir-rwol prinċipali ta' dan l-ajruplan huwa s-sorveljanza tat-territorju nazzjonali. Territorju nazzjonali li jibda minn fuq l-art u fil-Kassa Malta huwa vast għax jespandi fuq il-baħar. Nagħmlu wkoll xogħol dan l-ajruplan ta' salvataġġ fil-Flight Information Region ta' Malta li wkoll huwa kbir. Bil-Hawker Beach King Air B200 il-Forzi Armati ta' Malta se jsaħħu l-ħarsien tal-frontieri fin-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea fosthom għal xogħol militari. Nagħmlu xogħol ieħor relatat ma' oqsma militari, pereżempju bħalissa South ta' Malta fil-nofsinhar hemm xogħol għaddej relatat mal-kwistjoni li hemm u l-problemi li hemm fil-Libja. Kull titjira jkollha 6 membri tal-ekwipaġġ, il-pilota, ko-pilota, il-Mission System Operator u żewġ osservaturi. M'hemmx paragun bil-lejl li kellna li għandna issa sanna ajruplan li iktar kapaċi għandek tista' iktar sigħat fl-ajruplan, għandek iktar equipment, għandek radar aħjar. Dan l-ajruplan u liħor illi mistenni jasal f'Marzu tas-sena d-dieħla se jingħaqad mal-flotta li għandha taqsima tal-ajru tal-Forzi Armati ta' Malta li issa ilha topera 40 sena. Taqsima illi twildet taħt isem ta' Helicopter Flight u li kienet bdiet b'4 helikopter żgħar.